int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħennarina. Tħallina qatna nferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal ħajja ta' dejjem. Illum bħala ringrazzjament wara qalbin ħanejdu flimkien in-novena tal-Ispiritu Santu għandkom il-kartej fil-bankijiet. Spiritu tal-Elf, aħna nadurawk,
u rina x-xejn tal-ħwejjeġ tad-dinja u l-importanza tal-ħwejjeġ tas-sema. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Spiritu tal-fema, aħna nirringrazzjawk, dawwalna bil-fidej biex tmexxina f'kull opra tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Spiritu tal-Kunsill, aħna nfaħruk, għamilna ubbidjenti għat nebbieħ tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Spiritu ta' qawwa, aħna nberkuk, għamil li nirbħu dejjem l-għedewwa ta' ruħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Spiritu ta' xjenza, aħna nigglorifikawk, għenna sabiex naqelew il-vera sapjenza tal-qaddisejn. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Spiritu tal-pjetà, aħna nitolbuk, għamel li nitolbuk aktar bil-ġabra u bl-akbar fervur. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Spiritu tal-biża' t'Alla, aħna nħobbuk, żommna dejjem fil-preżenza tiegħek dejjem u kullimkien. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Ejja, Spiritu Santu, imla qlub tal-fedili tiegħek u ħeġġeġ fihom min-naħa tal-imħabba tiegħek. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek huma jinħalqu u inti tġeddet il-wiċċ tal-art. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibne koordnana nagħmluh b'tefkira tiegħu ikun jiswilna ħanikbru fl-imħabba. Bi Kristus jiedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet f'ġieħ tliet ijiem li l-ġisem ta' Marija dan fil-qabar. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-fjuret tal-lum. Ma għandhomx imbejt. Spiċċa l-ħanimun. Ma għadhom xafu jifirħu u jirringrazzjaw. Nibet l-insoddisfazzjon. Daru għad-droga. Marija bajnejja kbar hija dejjem massa għannu qastan bejt fil-ħajja tal-bnedmejn. Talba, Marija, għallimna niftħu għajnejna mhux għal dak li jlellex u jiġbed l-attenzjoni imma d-batija u l-ħtiġijiet ta' dawk ta' madwarna. Il-fjuret tal-lum, illum itlob maħfra ta' kemm injorajt il-ħtiġijiet tal-oħrajn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju tagħna Marija u kemm jidħol lejju dak jismek sabiħ kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li talbna jagħtik l-akbar ġieħ. Intlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien intlom ta' min ħalqek bik mimli kull żmien. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.